Il-fenomenu naturali u kol ċiklu naturali tat-temp imsejjaħ El Niño jirrepeti ruħu kull sentejn jew 7 snin. Madankollu kif spjega l-professur Charles Galdiz, din id-darba hemm iktar minn 80% ċans li dan l-El Niño se jkun l-iktar qawwi fl-aħħar 50 sena. Fil-fatt qed jissejjaħ Super El Niño. Fisser li l-atmosfera globali ħatiġi affettwata minħabba isħana li ħajkun hemm f'wiċċ tal-Oċean Paċifiku tropikali. Dika tingħata lill-atmosfera, l-atmosfera jkollha aktar enerġija u allura magħha jkun hemm abbinati mal-tempati jew inkella nixfa f'ċertu reġjuni tad-dinja. Il-professur Galdiz spjega li l-El Niño għadu qed jiżviluppa u se jilħaq il-qofol tiegħu iktar tard din is-sena u bekk il-probabilità li jwassal għal sitwazzjonijiet estremi fit-temp. Diġà fl-Indja qed ikollhom xita tal-monsuns inqas qawwija mis-soltu waqt li r-Renju Unit qed ibassar li s-sena d-dieħla se tkun l-iktar waħda b'temperaturi għolin. Imma għal Malta, xi fisser dan? Lokalment qegħdin nistudjaw dan issa, qegħdin naraw ftit x'seħħ fis-snin ta' qabel, jiġifieri tul dal-aħħar 50 sena. Il-klima tagħna xorta ħadd tkun tibqa' ibbażata fuq il-klima mediterranja, imma jaf ikun hemm ċaqliq jew lejn nixfa, jew lejn aktar xita, jew lejn probabbilment lejn aktar sħana, illi jkunu wkoll triggered minħabba dan l-El Niño. Staqsejna lil Charles Galdiz jekk il-fatt li fil-Gżejjer Maltin dan is-sajf it-temperatura tal-baħar għolja ħafna mis-30 grad Celsius u x'se jkollu konsegwenzi. Il-baħar sħun qed isaħħan l-atmosfera, imbagħad kif ħanibdew nitlu fil-ħarif aħna, ħajibda jiġi naqra arja kiesħa minn fuq it-tramuntana. Meta jkun hemm dak it-taħlit, dak jikkawża maltempati. Jekk tara x'inhu jiġri fil-ġirien tagħna l-Italja pereżempju bħalissa, il-bieraħ u l-bieraħ lura minħabba dat tip ta' avvenimenti għax il-baħar qed jisħon, joħolqu diżastri lokalizzati, jiġifieri għandek arar, għandek mudslides, kissir ta' toroq u bini u pontijiet. U dan minħabba illi l-baħar qed jisħon. Galdiz spjega li s-sibt fid-9 ta' filgħaxija madwar Malta kien hemm xita li ma laqtitniex, imma tenna ċans li iktar ma jisħon il-baħar iktar hemm ċans li nintlaqtu minn dawn it-tip ta' maltempati.